Iż-sbuħija ta' Malta waqt inżol ix-xemx u l-port il-kbir imdawwar għal-lejla għal-frisk, imdawwar miswar majestusi u fost spettaklu ta' nar mill-festi tal-madwar. Dan hu biss ħiel ta' dak li jistgħu jesperjenzaw il-persuni illi jażlu li jkunu kemm xejn koraġġużi u avventurużi u jiklu għal-veduta tal-port il-kbir fuq pjattaforma akkumpanjati minn tazza wara l-oħra ta' imbit tal-aqwa kwalità li jikkumplementa l-ikel provdut. Imma l-all filmati u lanqas il-klim ma jistgħu jfissru l-benna tat-toma tal-ikel, ippreparat mix-xef renomat Marvin Gauci u l-istaff tiegħu imħejji bl-ikbar dedikazzjoni u bajn kreattiva għal viżwal ta' platt wara l-ieħor li jiżjed jiġbaħ lil xi opra tal-artim. Qed nitkellmu dwar Dinner in the Sky, kunċett ġdid tal-pajjiżna illi madankollu ilu għal iżjed minn 10 snin jiġi prattikat fuq livell internazzjonali f'madwar 50 belt ewlenija madwar l-Ewropa. Kunċett li f'pajjiżna sar realtà grazzi għal kooperazzjoni bejn in-negozjant Mark Weingard u Marvin Gauci li għal snin twal ilu jaħdem fl-aqwa ristoranti madwar pajjiżna u għamel isem għalih innifsu għal kwalità u l-oriġinalità tal-platti li ħejjin. We're cooking for 22 people. There is a kitchen, it's a very well-equipped kitchen. There is ovens, there is refrigerators. I mean, we cannot obviously have fire because of the rules. Dinner in the Sky kienet ipprovata għall-ewwel darba fl-aħħar jiem u tlieta li għadda l-ġurnalisti lokali kellhom l-opportunità li jippruvaw din l-esperjenza unika. Din l-inizjattiva innovattiva għal pajjiżna tikkonsisti f'mejda li tiflaħ massimu ta' 22 persuna imdendlin 40 metru l fuq mill-art permezz ta' krejn bl-opportunità li jitpaxxew b'inżul ix-xemx jew inkella d-dwal tal-port il-kbir u l-bliet tal-madwar. Jekk tibża mill-għoli tinkwetax għaliex qabel din l-inizjattiva ġiet farata saru testijiet rigorużi ta' saħħa u sigurtà u fl-ebda pajjiż li ospita din l-inizjattiva ma kien hemm problemi f'10 snin. U jekk qed tinkwieta li ssejjaħlek in-natura tħabber rasek xejn. F'temp ta' minuta l-pjattaforma tinżel lura lejn l-art sakemm tkun lest biex tirritorna u tkompli titpaxxa bikla mill-aqwa, veduta mill-isbaħ u żiffa ħelwa, akkumpanjata b'mużika u spettaklu.